Hemm fiha xi ħaġa ħażina li tiftaħ kont il-Panama? Mela, ħanibdew billi ngħidu illi li tiftaħ kumpanija il-Panama u tsikk mhijiex illegali. Ma qalunniex huma illi huma tiservu ta' intermedjarji? Dawa xinkixfu qed isir dat-dibattitu bir-rispett kollu. Huwa kollu impostazzjoni ħażina. Impostazzjoni, issa impostazzjoni, issa impostazzjoni, ilna xarejn nisimgħu issa impostazzjoni għax inkixfu ċertu nies, issa impostazzjoni. Is-servizzi li daw in-nies jagħmlu li huma servizzi leġittimi. Jien mhux nattakka servizzi, no way, jien qed ngħid li daw in-nies. Imma li huwa direttur tat-Times li poġġa l-ex managing director Adrian Hillman f'pożizzjoni antipatika għax kien hemm allegazzjoni li hija vera li fetaħ BVI, British Virgin Account, u waqt li kienet jindirizza dil-persuna. Di ma ġiex kwistjoni politika, kwistjoni ta' micropolitics ġo azienda kompetitur tal-Malta Today, vera. U mhux qed jgħid li hu darba kellu BVI. Għall-istess raġunijiet, allegatament qalu kol Konrad Mizzi. Ma kont taf li ftu daw il-kumpaniji? Naf li teżisti l-kumpanija. Il-Panama kont taf li ftu l-kumpaniji? Naħlef li ma naf xejn, jiena sirt naf issa. Imma meta nara ċerti nies, bħal Ruben Balzan, jippontifika. Għaddu nsebu xi tisemmi lilek, mhux qed isir forsi żamm id-dimek, għax għandi rispett la. Imma jippontifika. Isu qed ngħidlek ħareġ minn washing machine bil-Dixon u bil-Persil f'daqqa u qed jippontifika fuq daw it-tax haven. U ma tu stess jagħmel il-flejjes, il-belli li jri minnhom. Jiena nibda nistaqsi, ommu lej, friema pajjiżiet. Li ħafna nies simpatizzanti tal-Partit Nazzjonalista, ħafna nies li kienu qed jipprotestaw u jorganizzaw il-protesti, kienu involuti sa'onqhom f'daw l-organizzazzjonijiet biex jgħinu lin-nies li huma simpatizzanti magħhom. Hemmhekk huwa tajjeb għax inti għandek twemmin nazzjonalist u għax int simpatizzant nazzjonalist tajjeb. Dak l-aġir li niftaħ kont ġol Panama għal dawk in-nies, dak tajjeb. Imma x'għandna xi ħadd li huwa ministru jew simpatizzant laburist, dak ħażin, dak korrott, dak illegali, dak għanajru lill-Kummissarju tal-Pulizija tal-Dema. Imma forsi nies bħal Fenek u inti li kellek diversi karigi mal-Partit Nazzjonalista, anke mal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kellek diversi karigi. Nies bħal Simon Buzut, nies bħal Francis Zammid Dimmek u Fenek u RCC li huwa kolonna. U għadu kolonna tal-PN, ikunu għalulu l-Simon Buzutti dak li kun għaddej ħalli he takes them on board kif fil-vat un ġara wara. Naħseb li hija huma mistoqsijiet frivoli li staqsini ħadd ieħor seta' qal il-Simon. Ħanibdew minn hemm. Taħseb li kellu jgħid il-Simon? Inti seqtlu? Jiena li hu żgur huwa li peress li jiena seren mix-xogħol tiegħi bħala operatur fis-servizzi finanzjarji. Jekk inħarsu mhux lejk biss ta' b'kull rispett, lejn ħafna intermedjarji oħra nirdaw, daw jiservu nies li huma questionable. Issa tgħidli jsir due diligence jew issemmi li l-istituzzjonijiet kollha u dik il-kwistjoni kollha jibkull rispett. Naħseb fuq il-kwistjoni ta' tip ta' affarijiet, ċerta media kienet konsistenti, ċerta media f'daqqa qamet minn mod, imma mhux il-punt. Il-punt hija minnet, u mhux qed laqas qed ngħid li l-Partit Nazzjonalista m'għandux kritika, ma mhux qed ngħid li l-kap tal-Oppożizzjoni m'għandux kritika, jien qed nistaqsi kif jista' jqumu ċerti nies li jekk dawn huma involuti huma stess fis-servizzi fis-settur finanzjarji. U issa jekk qed tgħidli li d-di għalik mhix problema, jiena mmur inħabba trasem mal-ħajt u ngħid mal-ħalli.